Il-liġi tal-koabitazzjoni, tal-IVF, tal-finanzjament tal-partiti politiċi u tal-awtonomija tal-Parlament kellhom ikunu diskussa u mdaħla fis-seħħ snin ilu, jgħid id-deputat nazzjonalista Franco De Bono. Iżda dawn baqgħu fuq l-iskaffa b'detriment għall-poplu Malti. Franco De Bono jgħid li l-Partit Nazzjonalista ilu 25 sena fil-gvern, b'Lorenz Gonzi 9 snin Prim Ministru. La darba l-gvern ħalla dawn il-liġijiet importanti għall-aħħar minuta u la darba l-budget mistenniħu ħafna mill-ħin li fadal fil-Parlament, Franco De Bono jgħid li l-koabitazzjoni u l-IVF għandhom ikunu diskussa bil-kalma wara l-elezzjoni ġenerali li ġejja u mhux f'nofs kampanja elettorali. Franco De Bono jistaqsi għaliex issem din l-għaxla kollha biex jgħaddu l-liġijiet meta l-snin sħaħ kollox mexa bil-mod u l-Parlament spiċċa f'talking shop. Sa dan it-tant il-ġurnal The Times ikkwota sorsi li qalu li Franco De Bono wissa lil Partit Nazzjonalista li ma jistax jistenna l-appoġġ tiegħu wara li kkundanna inġustament. Il-ġurnal jgħid li fil-laqgħa tal-Grupp Parlamentari tal-ħamis li għadda, Franco De Bono qal li l-Partit Nazzjonalista qed jaħli l-ħin sakemm titneħħa d-deċiżjoni tal-Eżekuttiv biex hu ma jitħallix jikkontesta l-elezzjoni ġenerali li ġejja. F'dik il-laqgħa De Bono intervjena wara li l-Ministru Chris Sajt qal li kien beda l-abbozz ta' liġi dwar il-koabitazzjoni mill-ġdid li oriġinarjament kienet f'idejn Carl Mifsud Bonnici. Fi kliem Franco De Bono dan jikkonferma kemm kellu raġun li vvota biex Carl Mifsud Bonnici jirreżenja minn Ministru.